Kif ħat għamel biex timprovja, timmeljora, it-tejjeb? Il-branding. Mela, lemma timprovja tweġġanina. Mela, il-branding tijak tal-partit, eżempju, id-dress code waqt press conference tal-membri. True story. Dak il-posters jisom proġett tal-art tal-Form 1, u kol kultantu true story, ma temminx li l-ewel li tikol line. Mela, abbat il-xaħat biex jirriorganizzalek il-branding tal-ADPD? Abbat il-xaħat li jħod liħsib il-posters. Mela. Abbat il-xaħat li jħod liħsib il-posters. Ġifiri, u għet naħdmu fuq ek. Rigward did il-birka bitċa xol ta' dress code, jiena dad ħafna fas, jew għax għaw jimmara, ġifiri, x'naħseb kiku jindunaw xi. Mela. Il-fat l-ewwel ħaġa minn seraqna bil-ġlek ingravata tad-ditta kien, ma kienx xi ħadd li jilbes ħwejjeġ normali. Però anka statistik bar jilbsu tajjeb. Fis-sens, li l-isfortuna jgħid l-argument li kelli ma' Bernard Grek, u mbagħad kelli l-istess argument ma' Father Martin Cilia, u Father Martin Cilia kien jafu aħjar minni kważi dan-argument. Mela, li l-bixra importanti, għax inti qed bih fl-aħħar mill-aħħar tbih kieku ma tridx. Iva, qed naħdmu fuqha rigward tal-wej. Eżatt, qed naħdmu fuqha xill. U dawet iġġib antiki, saħħa daw mhux politi qegħdin. Teħlu f-mindset u neħlu bih. Isma, inti titpersuadi lilna ta' mhux aħna lilek. Mela, l-ewwel ħaġa ġibu, daw mhux politi qegħdin. Dak antiki qabel ma ġejt jien. Iġifieri, issa daw x'għandhom ħażin għax-xjuħ, jien naf xi tittaralhom mhux bis-sewt qegħdin. U le, reċentament ġew qatt ta' ritratti f'idejna fejn jisom ħirġin minn ma nafx Oliver Twist. Tipo ħadd ma ftem jekk hux ħajl minn suġlek, jew il-ġaketta tal-jeans, jew ġibli l-waħda reċenti. Għart, mela, safratant. Enet ħattu jena u inti, issa ħajsimom l safratant. Mela, għandek xaħat juħodlok sip il-branding? Għandi xaħat li jtiħod li ħsib il-posters u l-affarijiet l-oħra. Fuq il-branding qed naħdmu fuq u għaxadna fil-bidu. Għart, mux tagħmel appell? Min irid jgħinna fil-branding jista' pro bono, thank you, jekk fil-każ inħallsu bil-ftit. Però nemnu wkoll li hemm bżonn ikun hemm anke forsi kumpaniji li ma nkunux aħna bejnietna li niddeċiedu dar rebranding li hija xi ħaġa li għalija hija importanti però li sassir iktar tard. Ħalissa naħdmu fuq ir-rebranding tas-sezzjoni taż-żgħażagħ dik iwa u għandna fuq min qed jaħdem fuqha u later on you will see. Mela, ġiri. Da biss kellna xi jsibulna difetti l-allu men. Mela, ġiri taqbel li għandkom problema ta' branding? Iva. Alright. U għet t-tejbuha? Ija. Tajjeb. U tista' tirek timeline meta ħanaraw ir-rebrand tal-ADPD? Ifhem. Il-ħsieb tiegħi kien wara l-elezzjoni tal-MP u tal-Kunsilli Lokali x'bħalissa ħjar niffukaw fuq li nibnu bażi soda speċjalment fil-kunsilli lokali milli fuq daw l-affarijiet, issa jekk daw l-affarijiet hopefully wara nistgħu nibdew naħdmu fuqha. Jiġifieri jekk hemm bżonn. Żomma inta li wara l-MP? Ejwa. Le, issa tittamela ta' bro, ismani. Jekk hemm xi proxmu li jinteressaħ li jgħinu mikellimna waħda, mbagħad somagħmlu intom. Imma qabel l-MP tittamlu, mux. Efem, il-nis diġa jafuna bl-ADPD. L-ADPD naħseb tista' tibqa' rebranding, jekk bħala simbolu affarijiet dak nistgħu iktemmajn irranġaw. Simbolu kuluri, il-mod tippreżentaw ruħkom fuq fil-posters u affarijiet. Mela, isma' dan naraħ pjuttost aċċettabbli, no? Dik il-ġimgħa l-oħra, that's the Gauci effect. Tista' tgħid li x'għandhom ħażin dan nies. The Gauci effect. Imis? Dak jiena da bir-runner sa xandi saqja minn fuħin għax waġġajthom it-tnej. Ġifieri bear with me. Sut, imis, għalziet, xemm ħażin. Dak il-ċatt nara aċċettabbli jiena, dak il-ċatt nara aċċettabbli. Għadda minn ġom Malija. Ġifieri hekk, ġifieri. Ġeneralment meta jkun hemm, ħalajlek meta jkun hemm Kakko Pardo u Ralf. Wieħed bil-pullover, liħor bil-ġlek. Issa taraħ il-Kakko Pardo taraħ le.
Mela, Ija, le, ma- qed jilbsu. Issa jekk xi wieħed fejn Ralf sibu tal-ġimgħa ta' qabel. Emmi, tista' tgħidilna x'hemm ħażin hemmhekk bil-krozzi, again, waġġajt saqajjer ġaj. Mela, tlaqna?